fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla, l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Dil qudiesa nofruha l-irwieħ tal-familja tanti Jabela u Kamilleri. Nagħtu merħba għal din il-qudiesa lilkom hawn preżenti kif ukoll lil dawk kollha qegħdin isegwuna permezz tal-webcam, speċjalment l-immigranti ġewwa l-Awstralja f'Melbourne, Sydney u fil-bliet l-oħra, fil-Kanada, naturalment l-Ingilterra u nies oħra li jsegwuna u jibgħatu l-kummenti tagħhom u jitolbuna nitolbu għalihom. Għandna talba speċjali għal waħda persuna li bħalissa qiegħda tagħmel operazzjoni serja biex il-mulej itija il-fejqan li għandha bżonn u nitolbu wkoll għal dawk kollha morda li jitolbuna niftakru fihom f'dawn il-mumenti jeżis. U tewna narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħa niċċelebraw daw il-misteri qaddisa. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħnina, mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħnina, ferħ ta' min iħobbok mulej ħnina, iħenna għalina Alla li jista' kollox jaffrinna l-nubitna, iwassanna għal ħajja ta' dejjem nitolbu. Aħna nagħtu ġieħ lil Verġni Mqazza Marija fit-tifkira glorjuża tagħha għamel mulej li bit-talb tagħha lina aħna wkoll jistgħu nieħdu sehem mill-milja tal-grazzja tiegħek bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla miegħek jgħix fi saltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ktieb ta' Slatin. F'dak iż-żmien is-Sultan Aħab bagħat messaġġiera ma' Iżrael kollu u ġabar il-profeti fuq il-Karmel. Elija resaq lejn il-poplu kollu u qalilhom: kif se ddumu titlajjaw min naħa l-oħra? Jekk il-mulej Alla morru waraj, inkella morru wara Baal, jekk kienu il-poplu ma rafx wieġbu. Elija qal lill-poplu: mill-profeti tal-mulej bqajtin waħdi u l-profeti ta' Baal ilaħqu mal-450 wieħed. Għatuna żewġ gniedes, ħallu l-dawn jażlu gendus għalihom u jqattawh b'ċejjeċ u jqaduh fuq il-ħatab bla ma jkebsu in-nar. U jiena nħejji l-gendus liħor u nqedu fuq il-ħatab bla ma nkebbes in-nar. Intom sejħu l-Alla tagħkom u jiena nsejjaħ isem il-mulej. Dak l-Alla jwieġeb permezz tan-nar dan ikun u Alla. Sewwa wieġeb il-poplu kollu. Imbagħad Elija qal lill-profeti ta' Baal: għażlu gendus u bdew intom għaliex intom l-aktar filat. Intom sejħu isem l-Alla tagħkom bla ma tqabdu in-nar. Huma ħadu l-gendus li tom, ħejjew u bdew mażbieħ sa nofsinhar isejħu isem Baal u jgħidu: Baal weġibna, iżda ebda kelma ma kien hemm u ebda tweġiba u baqgħu jaqbżu quddiem l-artal li kienu għamlu. F'nofsinhar Elija beda jiddieħaq bihom u jgħidilhom: għajtu bleħenola għax tassew Alla għandu mnejn jinsab imħasseb jew imħabbat jew imsiefer inkella rieqed u jistembaħ. U bdew jgħidu bleħenola u jqattaw ġisimhom skont id-drawwa tagħhom bis-sjuf u skiken sa ma beda jċarċar id-dem fuqhom. Għadda nofsinhar u baqgħu mitlufa sa ma wasal il-ħin tal-offerta tal-vittma. Iżda ma kien hemm ebda kelma, ebda tweġiba, ebda widen. Elija qal lill-poplu kollu: esqu lejja. U l-poplu kollu resaq lejh u hu reġa' waqqaf l-artal tal-mulej li kien iġġarraf. Elija ħadd nax-il ġebla skont lat ta' tribujiet ta' wlied Ġakob li lilu l-mulej kien qallu: Iżrael ikun ismek, u b'dan il-ġebel ben artala l-isem il-mulej. ħaffer madwaru gandot jesad għaż-żewġ zerrija,
hija tsewwa il-ħatab, qatta il-gendus u qiegħdu fuq il-ħatab. Imbagħad qalilhom: imlew 4 ġarar ilma, ferrawhom fuq il-vittma u fuq il-ħatab. Erġgħu għat-tieni darba, qalilhom u reġgħu għat-tieni darba. Erġgħu għat-tielet darba reġa' qalilhom u reġgħu għat-tielet darba. L-ilma tferrex madwar l-artal u l-gandot ta' madwaru intela bl-ilma. Fil-ħin li joffru s-sagrifiċċju, il-profeta Elija ħareġ fin-nofs u għajat: Mulej Alla ta' Abraham, ta' Iżak u ta' Iżrael, uri llum li inti Alla fost Iżrael u li jiena l-qaddej tiegħek u lil dan kollu għamiltu għall-kelma tiegħek. Weġibni mulej, weġibni, ħalli jkun jaf dan il-poplu li jint mulej, inti Alla, u li inti dawwartilhom qalbhom lura. U niżel nar mingħand il-mulej u ħaraq il-vittma, il-ħatab, il-ġebel, it-trab, sa ma xorob l-ilma fil-gandot. U dan taħ il-poplu kollu, u nxteħtu biċċhom fl-art jisqarru: Jahwe u Jahwe, huwa Alla u. Il-kelma tal-mulej. Għas-salmi responsorjali jinwieġbu: ħarisni o Alla għax fik jien nisken. Ħarisni o Alla għax fik jien nisken, jien qed lill-mulej inti sidi, m'għandix ġid ieħor ħliefek flimkien, ħarisni o Alla għax fik jien nisken. Lem tom ikatru dawk li jaħtru Alla toħra, lil da ma nsawwabx id-dem sagrifiċċju, anqas isimhom ma nsemmi b'xuftejja flimkien. Mulej, inti s-sem tal-wirt u r-risq tiegħi, inti żomm f'idejk xortija, inżomm il-mulej dejjem qudiemi, għax bih fl-eminti qatt ma nitħarrek. Ħarisni o Alla għax fik jien nisken. Intallimni triq tal-ħajja, hemm il-milja tal-ferħ qudiemek, hemm għaxqa għal dejjem fl-emintek. Ħarisni o Alla għax fik jien nisken. Inqumu bil-wifqa. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-modijiet tiegħek għallimni mulej, mexxini fis-sewwa tiegħek u għallimni. Alleluja, alleluja, alleluja. Ma ġejx biex inwaqqa li ġew il-profeti, iżda biex iwassalhom għall-milja tagħhom. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: x'en taħsbu li ġejt inwaqqa il-liġi jew il-profeti? Jien ma ġejtx biex inwaqqagħhom iżda biex inwassalhom għall-milja tagħhom. Tassew ngħidilkom li sa ma jkunu għaddew is-sema u l-art, anqas li żarittra jew tikka waħda mill-liġi ma titneħħa sa ma jkun seħħ kollox. Jekk mela xi ħadd iġib fix-xejn wieħed mill-iżgħar minn dawn il-kmandamenti u jgħallim lin-nies biex jagħmlu l-istess, dan jissejjaħ l-iżgħar fis-saltna ta' smewiet. Imma min iħarishom u jgħallimhom dan kbir jissejjaħ fis-saltna ta' smewiet. Il-kelma tal-mulej. Inkomplu bir-riflessjoni tagħna fuq id-diskors tal-Papa li għamlilna hawnhekk fil-bidu ta' Mejju. U illum nieħdu spunt mill-kelma tal-Alla li għadha kif ixxandritilna l-esperjenza ta' Elija mal-poplu Ludi. Il-poplu Ludi daqqa malla u daqqa kontrih bħal poplu ta' żmienna, mhux hekk jiġifieri xejn ġdid taħt il-kappa tax-xemx. Allura Elija qisu bħal jagħmel stedina jew sfida lil poplu Ludi jgħidilhom kemm sa ddumu titlajjaw. Intom ma' Alla jew kontrih.
Ir-reġina Ġeżabele għadditu minn ħafna żmien diffiċli lill-profeta Elija u labet anke mħatra miegħu lil min li ma Alla se jqabbad in-nar tas-sakrifiċċju jekk hux Alla Baal jew Alla ta' Elija. U Elija jaċċetta din l-isfida u jitlob lil Alla biex iqabbad in-nar tas-sakrifiċċju wara li xarbu ħafna bl-ilma u Alla jisma' mill-profeta Elija. Imma l-mistoqsija tibqa' ta' Elija kemm se ddum u titlajja. U din hija domanda li tolqot lil kull wieħed u waħda minna. Ma tolqotx in-nies ta' barra das kemm tolqot lilna għax aħna interessati mill-qrib illi nimxu wara il-mulej. Ħafna drabi meta toqgħod titlajja jiġifieri tkun indeċiż. Ma tkunx għadek għamilt deċiżjoni soda illi jissegwi lil-mulej bruħek kollha, b'qalbek kollha u b'ħajtek kollha. Allura il-Papa fid-diskors tiegħu ifakkarna frabta ma' dan illi meta l-ewwel dixxipli bħal Marija Maddalena, Ġwanni raw il-qabar vojt bla telf ta' żmien jgħidulna marru jiġru biex iwasslu l-aħbar tal-qawmien. Jiġifieri marru jwasslu l-aħbar li Kristu waħaj. U dan huwa id-dmejr ewlieni ta' kull nisani. Isimgħu kliem il-Papa jgħidilna. Niftakru wkoll fl-Apostli li dwarhom hemm miktub u kuljum fit-tempju u fid-djarhom kienu jgħalmu u jxandru bla waqfien li Ġesu u l-Messija. It-ħassib ikompli il-Papa, it-ħassib prinċipali tad-dixxiplu ta' Ġesu ma kienx il-prestiġju tal-komunità u tal-ministri tagħha, l-influenza soċjali, l-attenzjoni lejn il-kult, lejn ir-riti le, jgħidilna l-Papa. It-ħassib li kien iċċaqlaqhom kien kif se jxandru u jagħtu xhieda tal-Vanġelu ta' Kristu u jikkonkludi għax il-ferħ tal-Knisja u li tħabbar li tevanġelizza. Il-ferħ tagħna eżis mhux se nieħdu għax in-nies jqogħdu jagħmlulna likes jgħidulna proset dak jgħaddi dak dokkan tad-dinja. Il-ferħ tagħna se jkun meta aħna biskit tagħna, bis-sakrifiċċji tagħna, bil-ġar tas-salib tagħna aħna nagħtu it-tislima u l-aħbar li Kristu ħaj. Minħabba Kristu aħna nisktu quddiem it-tribulazzjonijiet, quddiem it-taħwit tad-dinja. Allura riflessjonijiet osra. Kuljum fit-tempju kienu jgħalmu jxandru li Ġesu l-Messija. Id-domanda li nagħmlu lil nfusna qed insibu ħin fid-djarna nisimgħu, nimmeditaw, nitkellmu dwar kif qed tolqotna il-kelma tal-Alla llum. Jekk għandna din il-kelma tal-Alla kemm se ddum titlajja, nagħmilha tiegħi. Kemm se ndum nitlajja? Jien Alla jew kontrih, jew fit-triq tan-nofs. Tieni domanda lil-uliedna, lil dawk li aħna responsabbli minnhom, aħna saċerdoti mill-komunitajiet tagħna. Aħna qegħdin inħeġġuhom għall-kelma bil-mod kif aħna nitħeġġu għall-kelma. It-tempju għalina, niġu hawnhekk f'dan it-tempju għażiż tal-Madonna. U l-post li morru fih bil-ferħ biex infaħħru, nisimgħu, nilqgħu il-kelma tal-Alla kif laqgħet ta' Marija. Il-Papa jgħidilna li dak li kien iċċaqlaqhom kien kif se jxandru u jagħtu xhieda tal-Vanġelu. Li huma il-preokkupazzjonijiet tagħna? Kif se nidher quddiem in-nies jew kif se nidher quddiem Alla? Kif se mpaċpaċu ngħid u forsi anke kultant naqgħu fil-vojt u l-ħmerijiet jew li nxandar kelma talba li tibni nitolbu l-Verġni Marija. Il-Verġni laqat il-kelma tal-Alla biex tagħtina l-grazzja lil Kristu inwassluh bil-ġenerożità kif waslitu wi. Inkun infakkar Ġesu Kristu. Ejjew issa nagħmlu mill-kelma li għadna kemm smajna u mir-riflessjoni it-talba tagħna nitolbuk mulej għall-interċessjoni tal-Verġni Marija biex aħna nkunu kif kienet il-Verġni Marija u malla dixxipli perfetti tal-mulej. Nitolbu tina l-grazzja li meta tinżara fina il-kelma aħna nożżuha u nħalluha tkun dawl u melħa lina ħalli aħna mbagħad nkunu dawl u melħa l-oħrajn. Nitolbu għatina l-grazzja mulej li ninżgħu
il-libsa tal-gburija u tas-supervja, tal-ejra, tal-ġibdiet għall-oġġetti u għall-persuni tad-dinja biex nilbsu l-libsa tal-umiltà li twassalna li nersqu iktar lejn il-Vanġelu tiegħek. Nitolbu nippreżentaw lek il-ħtiġijiet tal-komunità tagħna għal dik il-persuna li bħalissa qiegħda għaddejja minn mument kritiku fl-operazzjoni tagħha biex il-Verġin Marija ta' Pinu tagħti id-denu l-erf u x-xjenza li t-tobba li qed joperawha. Nitolbu għal dawk l-Awċejn u l-Maltin li qegħdin fuq kura barra minn Malta biex il-mulej ħarishom u jagħtihom il-fejqan u jerġa' jiġborhom lura lejn djarhom, lejn il-familji tagħhom, lejn il-missjonijiet tagħhom. Nitolbu għall-familji tagħna, speċjalment għall-familji ta' ċkejknin tagħna biex ikun hemm l-armonija u l-paċi fil-familji tagħhom. Niftakru fl-anzjani kollha tagħna li ħafna minnhom ikunu jsegwuna f'dawn il-mumenti biex il-mulejja tihom id-don tal-konsolazzjoni u l-faraġ. Nitfgħu il-ħarsa tagħna fuq il-wiċċ għażejs tal-Madonna hawn preżenti. Ngħidula bil-qalb, Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Il-ġabra li se nagħmlu issa hija ġabra speċjali kif nagħmlu l-ġabra tal-Ewro biex inkomplu inżejnu u narmaw aħjar id-dar tal-irtiri. Grazzi ta' kull offerta li tagħtu għas-santwarju tagħna. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla, il-Missier li jista' kollox. Ferħanin bit-tifkira Omm Ibne, nofrulek mulej is-sakrifiċċju ta' tifħid biex b'din il-qima qaddisa u l-grazzja tiegħek niksbu dejjem iżjed il-frott tal-fidwa tagħna bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom, nerfgħu qlubna il-fuq, niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u ta' ġej tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddulek ħaj bi Kristu Sidna. Għax int għamilt twejjeġ kbar Omm Ibne u bija ma tieqaf qatt taħdem fina s-salvazzjoni tagħna. Skont il-pjan tal-providenza tiegħek taqdi fil-Knisja il-Ministeru tagħha Tom u tqass minna l-grazzi tiegħek bil-fedeltà kollha bi kliema twissina bl-eżempju tagħha tiġbidna biex nimxu wara Kristu u tenna fit-talb tagħna. Għalhekk irroddulek ħaj u flimkien mal-qtajja kollha tas-sema inxandru l-kobor tiegħek. Aħna u bleħen wieħed intennulek għaddejs, għaddejs, għaddejs. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-ard mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fl-ola tas-smewiet. Għaddejs tas-sewint mulej, intlajn ta' kull dusija, għaddes għalek nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati
ħa il-ħobs, raddi l-ħajr, qasam tal-disċipli tiegħu qal, ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla ħall-kalċi reġa' raddi l-ħajr tal-disċipli tiegħu qal, ħudu u bixorbu minnu il-kol, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra tad-dunubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Fuq is-salib jien ħobbok u natura. Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabru il-mew tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mew u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr xogħġbok tilqana għam qudiemek biex naqduk. Mitxokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu s-Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taqaf fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku l-isqof tagħna Anton il-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek li għalihom qegħdin noffru din il-qudiesa l-erwieħ tal-familji Tanti, Jabela u Kamilleri li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif huma bil-magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jirċu xtaw għal ħajja. Ftakar ukoll futna illi raqdu bit-tama tal-qawmin. Niftakru fil-mejtin kollha tagħna. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħen għalina il-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzom Malla Marija, ma' żewġa San Ġusepp, ma' apostli, mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Għan nissallaqa mal-Missier tagħna tas-sema sa nitolbuh jaffrinna ħtijietna, jipprovdilna mhux biss il-ħobża ta' kuljum illi tgħin il-ġisimna biex jibqa' fis-saħħna imma l-ħobb spiritwali illi jagħti l-ħajja lir-roħ, l-imħabba, il-ħniena, il-farax tiegħu. It-tannieqa lill Missier jagħtina issa nitolbuh li jagħtiha lil dawk l-iktar illi jeħtieġuha f'dawn il-mumenti. Bil-qalb. Missierna illi inti f'ismewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema egda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, ħaffrinna dunubitna bħalma nafru lil min hu ħati għalina, daħannix fit-tiġrid, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, ħatina fit-tjieba u l-ħniena tiegħek, il-paċi fi żmienna biex nkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom misliem, nagħtikom misliem tiegħi la tħares lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha jislimu l-għaqda li inti trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Bil-qalb għatu l-paċi lil xulxejn. Ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu jkun jiswew lilna. Se nitqarrbu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf tal-la
li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Danu il-ħaruf talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jien dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej. Nitolbu. Irċivejna mulej is-sagramenti tas-sema fiċ-ċokuntana nitolbuk biex ikun jissaqilna post fil-mejda tiegħek ta' dejjem. Aħna li bil-qima kollha qegħdin inġeddu t-tifkira tal-Verġni Mqazza Marija bi Kristu Sidna. Nixtieq nafżakom, nappellalkom aktar milli nafżakom biex tieħdu sem fis-simpożju sejrin kollna il-ġurnata tas-Sibt 18 ta' Ġunju sejna jkollna ġurnata maqsuma sintendi jkun hemm il-breaks ukoll filgħodu bejn it-8 bejn id-9 u nofsinhar u filgħaxija bejn l-4 u s-6. Sejjer ikollna żewġ kelliema mill-aqwa dwar il-Verġni Marija. Il-Papa anke meta kien hawn insista jixtieq li s-santwarji Marjani ma jkunux biss il-post fejn aħna mmorru nitolbu lil Madonna u nqimuha, imma jkunu wkoll il-post fejn aħna nitalmu aktar dwarha. U għalhekk sejrin jiġu żewġ kelliema mill-Italja, tnejn li huma magħrufin fuq bażi internazzjonali, wieħed minnhom huwa inkarigat mill-Papa stess biex jieħu ħsieb it-tagħlim dwar il-Verġni Marija u se nagħmlu din il-ġurnata ta' tagħlim. Għalhekk min irid min jixtieq jieħu sem hemm il-formuli hemm misfel fuq il-mejda jieħu waħda u jimlija u jibatilna malajr. Għaliex xi
konferenzi se jsiru wkoll bit-Taljan. Imma min ma jifhimx bit-Taljan ħajkollu il-headphones u jkun jista' jisma' dak il-ħin stess it-traduzzjoni bil-Malti. Qegħdin noffru wkoll il-possibilità għall-ikla flimkien f'restorant ġewwa ż-Żebbuġ f'nofsinhar. Għalhekk inħeġġiġkom biex min jista' ma jitlifx dan il-mument hekk importanti ta' tagħlim. It-tieni ħaġa tafu li issa il-ġimgħa ta' wara mbagħad ikunu il-festa tal-Madonna ta' Pinu. Jis-sena ħataħbat ukoll il-ġurnata tal-Erba. Issa tirċievu wkoll il-programm fid-dar tagħkom. Però nhar l-Erba li ġej qed nagħmlu appell min għandu il-Bella Donna iġibilna nhar l-Erba li ġejja għaliex il-ħamis rridu nibdew narmaw il-Knisja bil-wart u l-weraq. Għandna bżonn numru sostanzjali ta' Bella Donna. Grazzi. O Marija wis grazzjuża, inti l-om li żjed glorjuża, inti l-bint, inti l-arusa tas Santissima Trinità. Mela lilek, o Marija, aħna nagħtu kull foħrija sabiex miegħek imħennija ingawdu fl-eternità. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija, intella s-sema bil-roħ bil-ġisem, itloq il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.